Malta għandha fost l-ogħla rati ta' studenti fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea li wara li jiggradwaw isibu xogħol. Dan ħares skont ċifri mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Skont dawn iċ-ċifri ħareġ li Malta għandha rata qawwija ta' kważi 91% tal-gradwati li għandhom bejn l-20 u l-34 sena li jsibu xogħol minnu fih. Hawnhekk ħareġ li r-rata ta' pajjiżna li tieħu in konsiderazzjoni is-sena l-oħra tisboq sew ir-rata tal-medja tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea li hija ta' 82%, dan ifisser differenza ta' kważi 9%. Minn dan l-istħarriġ ħareġ li Malta u 3 pajjiżi oħra, il-Lussemburgu, l-Olanda u l-Ġermanja, jaqbżu id-90% tal-gradwati li jsibu xogħol. Dan fil-waqt li l-inqas pajjiżi fejn il-gradwati jsibu xogħol huma ir-Rumanija, il-Greċja u l-Italja, li tlieta li huma għandhom rata ta' inqas minn 70%. Dawn iċ-ċifri tal-Eurostat jikkonfermaw li l-maġġoranza assoluta tal-istudenti Maltin minn istituzzjonijiet edukattivi bħall-Università, l-Emcast u l-ITS fost l-oħrajn qegħdin isibu impjieg. Minn dawn iċ-ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea ħareġ li f'pajjiżna id-differenza bejn is-sessi kienet waħda minima, hekk kif din kienet ta' 0.3%, dan hekk kif iż-żgħażagħ nisa Maltin kellhom rata ta' 9.9%, waqt li rata żgħażagħ irġiel kienet ta' 9.6%. Dawn iċ-ċifri uffiċjali mill-Eurostat huma sew kontra in-narattiva tal-esponenti tal-Partit Nazzjonalista fosthom il-kap Bernard Grech. Dan hekk kif l-aħħar ġimgħat il-kap Nazzjonalista kien għaddej b'kampanja qarrieqa fuq stħarriġ ta' ditta privata li wara kif iż-żgħażagħ Maltin ikollhom xewqa li jfittxu esperjenza barra. B'dan l-istħarriġ spiċċa tema ewlenija tal-Partit Nazzjonalista li kontinwament ipprova jibni kampanja ta' twerwir hekk kif skontu ħadd ma jrid jibqa' jgħix Malta.